Il-Kunsil Lokali taħal Ormini dal proġett Empower, dal proġett tal ta' bil-15-25 sena, se kun etjati opportunità ta' taħriġ f-diversi li interesom. F'dan il proġett se kunem taħriġ min workers fl-izvilup holistiku ta' kol u Zazua. Il-Sint Kurozienku ta' jirqalet li da' taħriġ serinata b-kollaborazzjoni ma l-Aġenzija Zazah u l-Kunsil Lokali iz dal proġett bħala investiment fil-Zazah. il Lokali se jkun anke it-tielet tal Lokali Dan u miftuħa l żazax ta' bejn 13 u 18 sena biex fl-imkien jinaqdu jiddiskutu proġetti u attivitajiet li jistaw siru madwar il-lokalita ta' għal-ormi.